Il-maġġoranza tal-poplu indikat li ma tattendix għall-screening tal-kanċer għax tibża. Dan joħroġ minn studju dwar il-kanċer fil-Gżejjer Maltin li ġie kummissjonat mis-Segretarjat Parlamentari għaż-Żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni u li sar mill-Università ta' Malta. Ir-riżultati tal-istħarriġ ingħataq waqt business breakfast fil-Kalkara mill-professur u statistiku Vincent Marmara. Mill-istudju ħareġ li l-kanċer fil-familja nstab l-aktar lill-ġenituri jew l-tzijiet u li dawn kellhom 66 sena jew aktar meta saru jafu bih. Għal-maġġoranza tal-Maltin u l-Awċin is-sigaretti u t-tipjib passiv huma l-aktar żewġ fatturi li jżidu r-riskju tal-kanċer. L-istħarriġ trattaw wkoll l-isfidi li jaffaċċjaw il-qraba meta membru tal-familja jinstablu l-kanċer. Il-biċċa l-kbira qalu li sitwazzjonijiet bħal dawn jinvolvu stress emozjonali qawwi u għejja kbira u jafu jġibu magħhom sfidi finanzjarji wkoll. Mad-diffikultajiet issemmew l-aktar ukoll it-trasport u l-bilanċ fil-ħajja. L-aktar kanċer li semma fl-istudju kien dak tas-sider, isegwu dak fil-musrana l-kbira, fil-pulmun, tal-prostata u fil-moħħ. L-istħarriġ indika wkoll il-kampanji ta' prevenzjoni huma effettivi ferm għax fost l-oħrajn iwasslu biex bosta jiċċekkjaw lilhom infushom kontra l-kanċer. Ir-riżulta wkoll iżda li persuna minn kull tlieta hi mixtieqa minn aktar informazzjoni f'dan ir-rigward. Konklużjoni b'saħħitha ħafna li n-nies jixtiequ ħafna u ħafna aktar informazzjoni rigward dan is-suġġett biex kemm jista' jkun ikunu jistgħu jilqgħu minn kemm jista' jkun kmieni iċ-chances li jkollhom kanċer. Għal-preżentazzjoni ta' dawn ir-riżultati kien preżenti fost l-oħrajn is-Segretarju Parlamentari għaż-Żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni Kita Zoppardi Tanti qal li l-Fondazzjoni għar-Riċerka u l-Innovazzjoni dwar il-kanċer qed taqbeż l-aspettattivi li għalihom twaqfet. Qed niffinanzjaw madwar 10 proġetti ta' riċerka u innovazzjoni fejn jidħol il-kanċer kif ukoll qed nipparteċipaw f'numru ta' programmi mill-Unjoni Ewropea. Fl-istudju saru 5 surveys, f'kull wieħed ħadu sem 6 mitruħ.